Katerina tu u tiġbor il-mera li f'kull fjura dan jinsab ħara ftit kamanna ġuħ jistedinna l-gwarti fuq bil-kuluri jitbismuna tal-għajnuna ibattuna vestit tista' nara bejn fjuri u-naħkara għal-naħla Katerina ġew la rajjes ġalebsi fejn l-arrusa tkun tinsab il-petali jaqgħu ara u bis-saħħa tad-dakkara din il-qalba frott tassir kemm tajba xi pjaċir dawn il-fjuri